Il-maltempata li laqtet lil pajjiżna fi frar li għadda, meqjusa bħala l-ar grigalata sa mill-1982, ikkawżat b'25 miljun euro fi ħsarat. Fi stqarrija il-Gvern qal li fi frar applika formalment għal fondi Ewropej biex jissewwew ħsarat mifruxa mal-pajjiż. Spjega li sabiex pajjiż ikun eliġibbli biex jibbenefika mill-Fond Ewropew għas-Solidarjetà, il-ħsarat iridu jilħqu ma' 62 miljun euro, ċifra li tirrifletti kundizzjoni essenzjali tal-istess fond marbuta ma' 0.6% tal-qlieħ nazzjonali gross jew 1.5% tal-prodott gross domestiku. Qal li fuq din l-informazzjoni Malta mhix eliġibbli biex taċċessa dan il-fond. Madankollu ħabbar li fil-jiem li ġejjin, il-Gvern se jibda proċess biex bdiewa u raħħala li ġarbu ħsarat strutturali waqt il-maltempata għalila ta' frar u rreġistraw mad-Dipartiment tal-Agrikoltura jingħataw l-għajnuna. Sostna li l-Gvern huwa impenjat li tinstab soluzzjoni wkoll għal danni li ġarbu fuq prodotti agrikoli maħduma u għaldaqstant se jikkunsidra għajnuna fuq il-prodott maħdum. Għalli dan qiegħed isir bla preċedent għax din hija l-ewwel darba li Gvern se jagħti għajnuna ta' din ix-xorta wara li bdiewa u raħħala jkunu ġarbu ħsarat f'maltempati ta' natura simili. Sostna li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jkun ta' għajnuna u ta' appoġġ għall bdiewa u raħħala b'mod dirett għax jaraf l-impatt sinifikanti li joħolqu inċidenti marbuta ma' elementi naturali straordinarji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.